Marta Sportelli riżenjat minn membru parlamentari wara li fl-2017 reġgħet kienet eletta din id-darba minn żewġ distretti elettorali. Fil-fatt wara li kienet eletta fl-2013 fl-aħħar elezzjoni ġenerali kienet eletta mid-9 u mid-13 il-distrett. Fuq Facebook, Portelli qalet li komunikat ir-riżenja tagħha lill-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia. Fil-messaġġ tagħha irringrazzjat li żewġ kapijiet tal-Partit Nazzjonalista li ħadmet taħtom bħala membru parlamentari, Adrian Delija u Simon Busuttil, li esprimew fiduċja fija bloqsma sensittivi li fdawla biex issegwi. Komplit billi ringrazzjat lil kollegi tagħha fl-Oppożizzjoni Nazzjonalista u anke lil membri fuq in-naħa tal-Gvern kif ukoll l-eluf ta' Maltin u Għawċin li emnu u appoġġaw il-ħidma tagħha fil-Parlament. Marta Sportelli appellat biex il-politika tintuża biex jitkattar il-ġid komuni u li min jidħol fil-politika għandu jara li jagħmel dan. Tħoss li f'dawn l-aħħar 7 snin talmet ħafna u ltaqat ma' ħafna nies fil-waqt li tat l-almu kollu tagħha biex pajjiżna jkompli miex il-qudiem. Fil-waqt li elenkat uħud mill-impenji tagħha f'dawn is-7 snin jawgurat ħidma fejjieda lil membri parlamentari kollha fl-aħjar interess tal-poplu kollu. Ħeġġithom jagħmlu biss għal dak li hu sew u għal dak li hu fl-aħjar interess tal-pajjiż politika ta' persważjoni. Sa dan it-tant fis-qarija il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija irringrazzja lil Marta Sportelli u lill-eżiż tagħha għas-semut li taw lil Malta u lil partit. Qal li dejjem ħadmet politika ta' dialogu u mhux ta' mibeda fil-waqt li ħadmet bla qiegħda viċin in-nies fid-distretti li ġiet eletta minnhom.